Id-Deputat Nazzjonalista Derin Karabot, li u koll l-Kumitat tal-Kontijiet Pubblici tal-Parlament, il-PAC, jissuġġerixxu li l-entitajiet governativi għandhom juħorġu bi pjanta azzjoni biex jirranġaw nuqqasijiet li jkunu tqalom il-rapporti investigativi tal-Uffiċċju tal-Auditor Generali, l-NEO, dwar l-infiq ta' fondi pubblici mil-Gvern u anke diskussi fl-istess Kumitat Parlamentari fejn hu Chairman. Min kajja dak li karabot l-Partit Nazjonalista jitolbu illu jisir minn direttorat postal dawn l-axar il sena. Kill ewwel gvern laburista ta' wara l-2013 li ħas li fġiħi trasparenza l-governanza t-tajba kellu jgħati l-importanza kollha misħoq l tali rapporti u jgħadġi fil fat kull sena dan id-direttorat joħroġ rapport speċifiku bid dettalji kollha tal-ħidma tal-gvern fuq rakomandazzjonijiet li jisiru mill-NEO. L-informazzjoni tiġu kolli publikata. Qabel 2013 tal-rapporti tal-Auditor Ġenerali kienu jispiċċaw biss izajn li xkafef, għax ma kienu ttieħed l-ebda azzjoni fuqhom. Għal daqstant jidher ċar li l-Partit Nazzjonalista drġa spara bla doġġ bla bażi ta' xejn, sempliċement biex ikun populista. Fil-kummenti tiegħu li times Karabozza ħansitra prova jimplika li l-Gvern Laburista qed jonqos anke fuq ħaġa sempliċi bħal din, meta għalli damma dan li se nerġgħu nivvintaw ir-rota. One News Kellem mad d-deputat laburista Alex Muscat li u kollu membru fil-PAC. Fej spiegalna xħiġri fil-verita kull meta rapport mill-Auditor Ġenerali. Muscat tenna kif il-gvern juhu bis serjeta dawn il-rapporti u ilu jwettaq dan il-xol kruċjali għalla ħarda xil sena bil-kontra da dak li pprovat tinsinu għal oppozizjoni. Kull rapporti li joħroġ l-enneju hemm direttorat imwaqqaf għal tal-apposta fiħdan l-uffiċu tal-Prim-Ministru taħt l illi jara dawk il-rapporti kollha li kunet johroċ l jew jgħamil pjan ta' azzjoni għal kif ser jiġu implementati il-proposti kollha li kunet jgħamil l jew u jikkoordina ma' kull ministeru ma' kull entità biex propi dawk il-proposti li kunet jgħamil l jew l-auditur nazjonali jara il-li jitlu fis-seħ. Għalinna kif l-oppozizjoni dan kollu njoratu biex tila pal gallarija U kif dan u xoll importanti li għetisir diġa, dan il-motukoll tinaqta s-saxħal l-istituzzjonijiet, bħal-autitur ġenerali, bil-rapport li uħorġu jina taw l-importanza taħħom u għankedak li kun il-sugġerit jiġi implementat. Għadikija il-serjeta illi ħattijuħor għadu mandunax wara ħaxħar sin li għetisir dan il-rapporti, daw rapporti li għetijamil il-gvern u ma publiċi dan il-direttorat joħroġ dan il-rapport mod annwali fejn jispiega mod ċar li muma dawk il-rakkomandazzjoni li għet implementati ma jidellu l-oppozizjoni fuq dan man tebħet bxejn. Is-serjetà titlob illi inkomplu nagħmlu dan it-tip ta' eserċizzju pala gvern biex inkomplu nsaħħu l-governanza f'pajjiżna.